Hemm bżonn ta' rieda tagħna lkoll għal bidla fil-mentalità. Il-liġijiet waħedhom mhux ser ikunu qed ibidlu l-qagħda tal-mara fis-soċjetà. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività Q&A fuq il-medja soċjali bit-tema Indaqs illi qed intuża l-kampanja tal-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara. Bernard Grech insista li hemm il-bżonn illi nedukaw lis-soċjetà fil-waqt li stqar illi Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħmilha ċara illi kulħadd huwa ndaqs. F'din il-komunità li rrid nara jien fil-futur f'Malta tiegħek u f'Malta tiegħi kulħadd huwa indaqs u ħadd ma huwa aħjar minn ħadd. Jekk maħniex se nbidlu l-mentalità, jekk maħniex se nbidlu l-attitudni, nistgħu nagħmlu elf liġi għaliex l-affarijiet ma jitranġawx. Waqt l-intervista huwa sostna li l-bidla fil-mentalità trid tkun preżenti wkoll f'dak li għandu x'jaqsam mal-vjolenza domestika, fejn insista li tali qatt viljak qatt ma huwa aċċettabbli ikun fuq min ikun. Bernard Grech sostna li huwa kommess li gvern immexxi minnu se jkun qed jindirizza darba l dejjem il-kwistjoni tal-gender pay gap fejn saħaq li hemm bżonn li jittieħdu miżuri deċiżivi biex ngħixu f'soċjetà ekwa fejn mara titħallas daqs raġel għall-istess xogħol. Gvern nazzjonalista mmexxi minni se jkun qiegħed jindirizza mingħajr dubju mhux b'wedit fierħa imma b'fatti imma b'miżuri effettivi biex jara li naslu għal din il-ħolma li tista' issir realtà. Dan fil-waqt li insista li hu jrid li n-nisa jkollhom il-libertà kollha biex isibu l-opportunitajiet ħalli javvanzaw fil-karriera tagħhom mingħajr ostakoli, fil-waqt li saħaq illi l-ebda mara m'għandu jkollha karriera minħabba l-uliet jew saħansitra tiddeċiedi illi ma tkabbarx il-familja għall-karriera. Għaldaqstant Bernard Grech spjega illi jeħtieġu aktar miżuri u jemmen illi l-proposti tal-Partit Nazzjonalista ser jixprunaw titjib li jixraq lis-soċjetà Maltija. Fid-dawl tas-sitwazzjoni tal-pandemija li preżentament pajjiżna taħabat wiċċu magħha, Bernard Grech wassal messaġġ ta' kuraġġ lil poplu Malti wawċi b'mod partikolari lill-istudenti li ddeskrivihom bħala żgħażagħ reżiljenti li qed jgħixu perjodu xejn pjaċevoli fi żmien fejn ċertament iridu igawdu. Ippermettuli nagħmilkom appell ieħor din id-darba bħala missier, bħala politiku, però bħala Malti, ħudu ħsieb xulxin, però ħudu ħsieb ukoll il-kumplament tas-soċjetà. Fil-waqt li insista li din il-pandemija nistgħu nelbuha biss flimkien. Għamlu kuraġġ u jew il-koll flimkien soċjetà li jimpurta nieħdu ħsieb lil xulxin għaliex din il-pandemija nistgħu nelbuha biss il-koll flimkien. Sa dan it-tant il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li mill-ewwel jum illi laħaq f'din il-kariga għamilha ċara li l-bibien tal-partit jinsabu miftuħa beraħ għal kulħadd għax jinsab konvint illi kulħadd jista' jagħmel id-differenza għal ġid ta' pajjiżna.